Gvern ġdid nazzjonalista jkun gvern ta' ambizzjoni mġedda għal Għawdex li jsaħħaħ il-konnettività bejn iż-żewġ gżejjer. Dan qaluh il-keliem ewlieni tal-Partit Nazzjonalista Peter Aġus, il-keliem għal Għawdex Chris Said u l-kandidat Alex Porġ f'messaġġ lill-midja li waslu mix-Xewkija. Għax il-proposta tal-Partit Nazzjonalista li ninvestu biex ikun hawn żewġ vapuri ġodda, inkluż wieħed partikolarment għall-merkanzija, ser jgħin lill-industrija Għawċija ikolla ambizzjoni li tasal aktar, tasal bil-prodotti tagħha ġo Malta prinċipalment, imma tasal ukoll biex tesporta. U biex tesporta ser ngħinu wkoll l-industrija kollha inkluż dik Għawċija biex teleb l-iżvantaġġ kompetittiv li għandha ma' suq internazzjonali. Min-naħa tiegħu il-kellim għal Għawdex Chris Said spjega il-bżonn ta' vapur ġdid tal-merkanzija li jaħdem kuljum. Proposta tagħna hija ċara. Il-5 vapur ikun vapur dedikat biss għal merkanzija li jaħdem numru ta' vjaġġi kuljum, vapur li jkun modern, fast, li ma jħux ħafna ħin biex jasal fiċ-ċentru ta' Malta. Dan l-istess vapur ikun qed jaqta' wkoll it-traffiku tqil bħat trakkijiet mit-toroq bħalma diġà spjegajt li jrid jaqsam minn ġol Mellieħa, minn ġo San Pawl il-Baħar u postijiet oħra. Il-kandidat Alex Porġ għall-Gvern ġdid nazzjonalista jara li jitkabbar il-port li bħalissa irid jaqdi lis-sajjieda dajjes privati, vapuri tal-GoGo Channel u l-Fast Ferry. Aħna bħala Partit Nazzjonalista qegħdin nipproponu sabiex jiġi estis il-breakwater ħalli jkun jista' jilqa' fih aktar dajjes, jista' jġib aktar kummerċ fil-Gżira Għawċija, jista' jġib ukoll il-cruise liners ġewwa Gżira Għawċija sabiex ma nibqgħux nitilfu dan il-cruise liners jekk ikun hemm temp ħażin. Apparti jekk ukoll nipproponu illi nkabru l-parkeġġ sabiex ikun jista' ikun ta' benefiċċju għal dawk il-Maltin li jiġu jaħdmu ġewwa Gżira Għawċija sabiex ikunu jsibu parkeġġ għalihom u għall Għawċin li jaħdmu Malta li jerħu l-karozza ġewwa x-xatt. Intqal ukoll li l-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista se tieħu ħsieb li tħares l-ambizzjoni tal-Għawċin, politika li tirrifletti dak li jeħtieġ isir għal Għawdex.